Id-dilettanti ta' reality shows ser ikollhom xalata dan il-weekend hekk kif wan ser ikun qed jingħaqad mal-kumpanija Go biex ixandar Go Reality Weekend. Wara diversi suċċessi ta' wan f'dan il-qasam minn sitta ġewwa għal iżolati u riċentement Licorice, ir-reality show ta' tmiem din il-ġimgħa ser tkun differenza minn oħrajn għax ser ikun qed isir minn fuq cabin cruiser lussuża. Il-parteċipanti se jgħixu għal 3 ijiem sħaħ fuq din id-dajsa li ser tkun marbuta f'taslima ħdejn il-ferries. L-attività abbord ser tkun waħda mimlija azzjoni bi sfidi u kompetizzjonijiet li jipprovdu divertiment garantit għat-telespettaturi. One News żar dan il-cabin cruiser li bħalissa għadu ankrat il-Birgu fejn tkellimna wkoll mal-preżentatur ta' din il-programm Ian Busuttil. Di interessanti ħafna se qatt saret hawn Malta li tkun reality show ma jkunux mal-art ġoxi dar, infatti ħajkunu fuq dajsa, ħajkunu totalment fuq dajsa u ħajużaw it-teknoloġija u l-internet li hawn fl-arja madwarna biex jagħmlu kollox jordnaw l-ikel. Ħajkollu xi attivitajiet ukoll kol ma jfeġġi jagħmlu jorganizzaw xi ħaġa mhux ħanajt kollox ovvjament biex in-nies jaraw ma ħajkunu interessanti ħafna. Anki n-nies ħajkunu hemm ġewwa. Hemm żewġ xuxuħ li intkom diġà tafu minn huma rajtuhom iduru ma' Malta u hemm tnejn oħra forsi ma tafhomx x'aqsek, imma ħajkunu verament interessanti. 2 mill-4 parteċipanti ser ikunu żewġ tuġuħ li ntużaw f'kampanja pubbliċitarja lokali, filwaqt li 2 l-oħra huma personalitajiet Maltin. L-ismijiet jitħabbru aktar tard din il-ġimgħa. Dawk li jkunu għaddejjin mix-xatta ta' Sliema jistgħu wkoll jieħdu sehem f'dan ir-reality show permezz ta' billboard interattiv li bih il-membri tal-pubbliku jistgħu jkellmu lil personalitajiet fuq id-dajsa. Esperjenza televiżiva li żgur mhux ta' min wieħed jitlifha.